Kien jum kruċjali għall-investigazzjonijiet relatati mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan wara li skont sorsi qrib l-investigazzjonijiet fis-sigħat li għaddew in-negozjant Jürgen Fenech insista mal-pulizija li lest jagħti xhieda li tipponta lejn Keith Schembri, inkluż informazzjoni dwar stejjer ġodda flimkien ma' allegazzjonijiet serjissimi li diġà kienu fid-dominju pubbliku. Is-sorsi tagħna qed jikkonfermaw li Fenech lest jagħti din informazzjoni biss kemm il-darba jingħata l-proklama. Jidher ukoll li għatem dubji serji dwar ir-rwol eżatt ta' Jürgen Fenech f'dan il-każ taqtil u mhux esklus li anke hu seta' aġixxa bħala middleman, xenarju li jagħti dimensjoni ġdida għal dak kollu li assistejna għalih fl-aħħar ġimagħtejn. Intant fl-aħħar sigħat Fenech ġie rilaxxat mill-pulizija hekk kif skada l-perjodu ta' 48 siegħa li kellhom għad-dispożizzjoni tagħhom biex iżommuh arrestat u għadu qed jistenna tweġiba dwar it-talba li għamel biex jingħata maħfra presidenzjali. Nhar it-tnejn bil-lejl Net News irrapporta li kien hemm laqgħa twila fir-residenza privata tal-Prim Ministru f'Burmarat bejn Keith Schembri u Joseph Muscat. Wara dan l-iżvilupp is-sit Lavin Malta rrapporta li l-isem Keith Schembri qed ikun marbut ma' serje ta' skandli ta' korruzzjoni bl-informazzjoni ġdida diġà tinsab għand il-pulizija.